Dakinhar ta' żwieġ, it-triq kollha kienet mixewla bil-mistennija. Għal ħabta tas-sitta ta' filgħaxija, karozza sewda mingħajr ċfuf u tiżjien ieħor waslet quddiem il-bieb tal-mara. Raġel liebes pulit ħabtilha darba biss u deret minnu fih fil-bieb. "Hawn jien sinjura, x'kien trid immorru?" qalilha. Kellha s-snin tagħha, iżda arusa bħalha hi ta' min iħares lejha wkoll. Is-snin ibidlu u jkerħu, imma minn ġewwa l-bniedem jista' jibqa' frisk, nadif bħal vażett fjuri li għadhom jinqataw. Mhux il-fjuri kollha jitbielu u jinxfu. Ferħana kienet żgur, iżda kellha roda li s-sewwieq intebaħ biha minnu fih, xtaq jgħinha, iżda x'seta' jagħmel. Malli tfaċċat ħdej il-Knisja, folla kbira bdiet issaffar u tgħajjad. Tfal jirraġġaw u jwersqu. Irġiel u nisa jfaqqgħu id-daħ qishom imxenqin mill-ispettakli ċajtiera. "Koranta! Koranta!" bdiet tgħajjed u tkanta l-ġimgħa bleħen wieħed. Il-kor kellu xi ħaġa tal-biża' fih. "San Giuseppe, eħlisni inti minn dan l-infern," bdiet titnijat bleħen li semgħu s-sewwieq. "Aħjar ma tidħolx minn hawn, sinjura, din il-folla mhix se tħallik tgħaddi," qalilha l-ieħor. Il-mara lanqas biss kellha l-kuraġġ tħares madwarha mit-tieqa. Bajnejha mdemma u bħarsa li mawriet ebda illa talbitu jsuq biex jidħlu mill-bieb iż-żgħir tas-sagristija. Ma kienx hemm bogħod wisq u l-folla mqanqla malli ntebħet x'kien se jagħmel is-sewwieq, ġriet lil hemm issaffar u tgħajjad iktar minn qabel l-istess kelma. "Koranta! Koranta!" Il-kappillan der f'nofs il-ġemgħa u qal kliem jiebes ta' twiddib. Leħnu ma damx ma ndifhem mill-la li kien hemm u qataħħal li jofroq in-nies u jdaħħal lill-arusa u nnifsu fil-Knisja. It-tapit aħmar kien ilu mifrux xi nofsija u l-fjuri ta' fuq l-artal kienu jfuħu u l-ġunnokjatur kellu imħadda sabiħa tal-bellus. Iżda ħadd ma għadda minn fuq it-tapit u ħadd ma resaq lejn l-artal tal-fjuri u ħadd ma qagħad arkubtejh fuq il-ġunnokjatur. Iż-żwieġ sar xi siegħa wara quddiem artal qadim imwarrab li kien hemm fil-sagristija. Meta l-ħamba ta' barra ma nstemawx aktar, il-koranta u żewġa ħarbu baxx mill-bieb iż-żgħir. In-nies marru u kien fadal biss lawnu lin xi wħud jistennew ħirġa. Ħadd ma kien hemm biex jajjaraw jsafrilha u żewġa li seta' jifhem qalilha f'widnejha malli s-sewwieq beda jmexxi. "Anjezi, jiena nħobbok xorta waħda." Hi mbikkija staqsietu għaliex kienu għamlula hekk, iżda l-leħen tal-mistoqsija tagħha laħaq indifen fit-tannieqa tiegħu. San Giuseppe, imsakkar fin-niċċa tal-Knisja, ra kollox u beka bla ħoss biex ma jqajjimx lill-bambin rieqed. Il-fjura mbexqa f'idu l-oħra issa bdiet tiftaħ sa fl-aħħar.